Dil-ġimgħa fuq l-internet faċċa ritratt ta' din il-karozza tal-linja. Aħna rnexxinna nakkwistaw dan il-filmat esklusiv li juri din il-karozza tal-linja miexja fit-triq. Dal-filmat huwa impression maħduma bil-kompjuter għax din ix-xarabank għadha biss kunċett. Kunċett f'moħħ l-artist Malti Jonathan Muzzi. Il-karozzi tal-linja l-antiki kulħadd kien iħobbhom u Jonathan minn dejjem kien affaxxinat bil-kulur u l-karattru uniku li kull xufier kien jagħti lix-xarabank tiegħu. U għalhekk qed jipproponi dan id-disinn ta' xarabanks ġodda li huma mibnijin skont l-istandards internazzjonali tal-lum u jaħdmu bl-elettriku, imma li huma ispirati mill-karozzi tal-linji li tant konna nħobbu. Vera li għalissa di kollha għadha biss idea, imma l-Malta Public Transport u l-Ministru Jimborġ diġà qalu li jissapportjaw din l-idea. U aħna li ilna naħdmu fuq xarabank għal aktar minn 22 sena nammettu li toġobna wkoll. Min jaf, forsi nibdew narawhom fit-toroq dawn.